L-operazzjoni tal-katarretti hija waħda mill-aktar interventi kirurġiċi komuni fid-dinja medika u ssir meta persuna tħoss il-lenti naturali tal-għajn imċajpra u kawżat hekk taffettwa l-vista. L-operazzjoni hija waħda li tieħu biss ftit ħin u llum il-pazjent jerġa' jintbagħat lura d-dar ta' kienar stess. Dan filwaqt li rata ta' suċċess illum hija għolja ħafna. Din l-operazzjoni qed issir iżjed ta' spiss mhux biss għaliex il-pazjent ikollu vista iżjed ċara, imma grazzi għall-investiment b'saħħtu f'dan is-settur. Fil-fatt ċifri li għandu fideh dan l-istazzjon juru li sa nofs Awwissu fl-Isptar Mater Dei saru 2831 operazzjoni tal-katarretti. Dan filwaqt li fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex saru 286 operazzjoni. Propju dwar din l-aħbar tkellimna mal-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela li filwaqt li ringrazzja lil ħaddiema kollha stqar li bl-investiment li sar il-lista ta' stennija f'Malta naqset drastikament. Ġewwa l-Isptar Mater Dei il-waiting list tista' tajt sparixxiet tant li jekk xi ħadd ikellem speċjalist u ikollu bżonn l-operazzjoni tal-katarretti fi żmien 3 xhur ikollu l-appuntament biex jagħmel l-operation. Bekk anke bl-investiment li qiegħed isir mhux biss żdiedu l-operazzjonijiet tal-katarretti, iżda wkoll ta' serħan il-moħħ lill-pazjenti li issa jistgħu jgawdu minn aċċess aktar rapidu u effiċjenti għal kura essenzjali. Iżda l-investiment ma jaqafx hemm. It-tibdil teknoloġiku fil-mediċina wassal biex illum il-pazjenti jkollhom aċċess għal għodod diagnostiċi li jagħmlu differenza kbira fil-kura tagħhom. Fost dawn wieħed isib is-CT scans u l-MRIs, żewġ testijiet li jippermettu lil professjonisti tas-saħħa jaraw b'mod ċar dak li qed jiġri ġewwa l-ġisem tal-bniedem mingħajr l-ebda interventi. Illum dawn l-eżamijiet saru parti essenzjali fil-ħidma ta' kuljum tal-isptarijiet tagħna. Mingħajrhom ikun kważi impossibbli li tinstab diagnosi preċiża u rapida, speċjalment f'każijiet ta' emerġenza jew fejn hemm bżonn ta' kura immedjata. Barra minn hekk dawn it-testijiet jgħinu wkoll biex jiġu segwiti pazjenti fit-tul bħal każ ta' mard kroniku jew wara operazzjonijiet komplessi. Fl-Isptar Mater Dei sa nofs Awwissu saru 39,411 il-CT scan, filwaqt li fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex saru 4,412 il-CT scan. Dwar dan il-Ministru tkellem fuq l-isfidi li ġabet il-pandemija f'dan ir-rigward. Ħabba il-COVID mill-2020 sal-2022 kien hemm il-COVID għadu għaddej u ħafna mill-appuntamenti kienu ikkanċellati mħabba l-emerġenza fil-pajjiż. L-2023 il-qoddim ovvjament attakkajna dik il-waiting list l-istess aħna hemmhekk naraw min qed jistenna għal dan l-iskens iktar minn 18-il xahar. Issa mill-eluf dawn issa dak in-numri niżlu għal ftit mijiet. Il-Ministru temm jgħid li sal-aħħar ta' din is-sena se jkunu saru bejn wieħed u ieħor 120,000 CT scan u MRI.